Tul il-pandemija aktar persuni ħasbu biex jadottaw pett biex irabbuh u jżommilhom kumpanija d-dar. Dan qalu ma' One News is-Segretarju tal-Federazzjoni Nazzjonali għall-Klieb Frank Borch li spjega kif fl-aħħar ġimgħat żdiedu t-talbiet għall-adozzjonijiet ta' xi pett ġdid. Kien hemm kien hawn domanda tifhem ta' talbiet ħadd tifittex. It-talbiet kienu fenomenali ħanajdu hekk qed ikunu nċievu talbiet kuljum. Mentri fi żmien normali fil-ftit ikunu t-talbiet, ma waqt il-pandemija t-talbiet kienu xi ħaġa tifhem ta' barra minn hawn. Raġuni ewlenija għal dan kien għaliex aktar nies ħasshom weħidhom u żammew mal-istruzzjonijiet ta' nuqqas ta' ħruġ tul dan iż-żmien. Fattura ewlieni kien ovvju, in-nies kienu qegħdin id-dar, qed tifhem it-tfal ma kinux imorru skola, allura raw illi kellhom iż-żmien, kien iż-żmien opportun għalihom illi rabbu kelb. Borch spjegaw wkoll li dan kollu kapaċi kollu effett negattiv il-qoddim. Hekk kif issa lin-nies bdew ir-rutina tas-soltu jaf isibuha faċli biex issa jwarbu l-annimal li adottaw. Ġana ħadd ma kien jaf kemm sendumu f'di sitwazzjoni u meta inti tiġi biex trabbi annimal mhux sew li paspeċi issa x'għandek iż-żmien rabbejtu mbagħad għadda xahar ġiet mort lura n-normal it-tfal marru l-iskola tmort tax-xogħol u titfgħu barra. Għalhekk appella biex is-sidin tal-annimali domestiċi jibqgħu responsabbli u jagħtuhom l-attenzjoni li ħaqhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.